Malta kienet l-unika pajjiż li l-ħamis ma kienx penalizzat mill-Unjoni Ewropea minħabba nuqqas implementazzjoni tad-direttiva dwar l-effiċjenza tal-enerġija. Jirriżulta li l-bqija ta' 28 membru stat kienu multati mill-Kummissjoni Ewropea blar mill-quta tkun l-Ungerija li qed taffaċċja multa ta' aktar minn 15,000 euro kuljum sakemm timplementa d-direttiva. Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kellhom idaħħlu dan l-abbozz ta' liġi fil-qafas nazzjonali sa Ġunju tal-2014, madankollu kienet biss Malta li onorat l-obbligi tagħha. Fil-fatt minn barra l-Ungerija li ġiet riferuta għal Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi l-oħra kollha fosthom stati kbar bħal Ġermanja, l-Ingilterra u Franza kienu multati minħabba nuqqas ta' viżjoni għall-implementazzjoni tad-direttiva. Għalkemm l-Italja, Ċipru u l-Iżvezja il-koll iddikjaraw li kienu implementaw id-direttiva, ħadd minnhom ma rnexxielu jgħaddi mill-eżami IBES tal-Unjoni Ewropea. Skont rapport ta' sit elettroniku Euractiv, sissa 16 il-pajjiż għadhom fil-proċess tal-implementazzjoni, filwaqt li l-Ungerija, il-Greċja u l-Bulgarija ma rapportaw l-ebda progress. Ir-rapport jirreferi wkoll għal ftehim tal-mexxejja Ewropej dwar l-Unjoni tal-Enerġija. Ftehim li kien konkluż il-ġimgħa li għaddiet bilan li jsaħħaħ il-kooperazzjoni f'dan is-settur u li kien jinkludi proposti importanti li resqet Malta fir-rigward. Fil-fatt dan il-ftehim kien marbut mal-implementazzjoni effettiva tad-direttivi eżistenti dwar l-effiċjenza tal-enerġija. Għalhekk il-kelliem tal-Kummissjoni Ewropea Margaritis Sinjas sostna li proċeduri kontra 27 pajjiż kienu pass importanti lejn it-twettieq tal-Unjoni tal-Enerġija.